Nafu xirridu meta bħala pajjiż qed naħdmu biex il-kannabis issir legali, persważi li din il-aħjar triq. Hekk staqsa l-Arċisqof Charles J. Scicluna matul l-omelija li wassal fl-okkażjoni tal-festa ta' San George Preka mis-sede tas-Soċjetà tal-Mużew fil-Bla tal-Bajda. Hemm bżonn l-awċ niftħulu l-bieb bera hekk, għaddi jidħol jekk jogħġbok. Ħassar li żgħażagħ tagħna dgħajfin forsi, jew impressjonati minn sħabhom. U l-ommijiet u l-missieriet ma jistgħu jagħmlu xejn għax legali. Il-kap tal-Knisja f'Malta refera għal din l-isfida meta fakkar fil-ħidma li matul ħajtu Dun George għamel fost iż-żgħażagħ. Għal daqstantu staqsa jekk Dun George kienx jaċċetta li żgħażagħ tagħna jingħataw dik li sejjaħ bħala rikreazzjoni forma ta' velenu. Immaġinaw il-San George Preka x'jgħid kieku jkellimna llum fuq din il-ħaġa. Li biex ta' parsi nagħtu rikreazzjoni li żgħażagħ tagħna nisquhom il-velenu lil-moħħ. Monsinjur Scicluna qal li Dun George kien jinsisti li għandna bżonn nieħdu ħsieb xulxin għal dassantu appella biex nimxu jitfit flimkien qudiem l-isfidi tal-ħajja. Il-kap tal-Knisja f'Malta qal li għandna nitolbu l-interċessjoni ta' Dun George biex neħilsu minn din il-pandemija b'wiċċ il-ġid. Iżda ma nistgħux neħilsu mill-pandemija jekk fid-dinja kollha ma naħdmux id fit. Normalment ħajjet San George tiġi ċelebrata fid-9 ta' Mejju, madankollu minħabba li dan il-jum ħabat fħadd li jaqa' fil-perjodu tal-għajt din is-sena l-festa kellha tiġi ċelebrata l-għada. Dun George Preka kien twilet il-belt fit-12 ta' frar tal-1880 u kien is-seba' minn 9 taħwa. Aktar tard il-familja marret il-Ħamrun. Fl-1907 u waqqaf fis-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija magħruf aktar bħala l-Mużew flimkien ma' ta' katekisti oħrajn fosthom Eugenio Borch. Dun George miet fis-26 ta' Lulju tal-1962 u 13-il sena wara u nata titlu ta' Għaddej ta' Alla mill-Papa Pawlu VI filwaqt li fl-1999 kien iddikjarat bħala venerabbli. 20 sena ilu fid-9 ta' Mejju tal-2001 il-Papa Ġwanni Pawlu II beatifikaħ f'pajjiżna filwaqt li fit-3 ta' Ġunju tal-2007 u kien kanonizzat mill-Papa Benedittu XVI fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan.